Il-Partit Nazzjonista se jibqa' jaħdem biex jikkonvinċi n-nies biex issewwa jerġa' jirritorna fit-tmum tal-pajjiż. Dan sostnieh il-kap tal-Partit Nazzjonista Idren Delija flaqa fid-dar ċentrali mal-membri tal-Kumitati fih dan il-Partit Nazzjonista. Fil-laqa Idren Delija tkellem dwar ir-rapport tal-Kumitat Manival, rapport li anqal tħassib fuq il-kredibilità tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Idren Delija nota li dan ir-rapport ibes jikkundanna l-istituzzjonijiet ta' Malta b'riskju li pajjiżna jiġi blacklisted. Huwa sostna li l-Partit Nazzjonista qiegħed kontinwament idur il-lokalitajiet biex jibni l-politika diretta viċin u man-nies u b'hekk jitwassal aktar il-messaġġ tal-verità. E kif ninsabu ftit ġimgħat qabel elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali, il-Partit Nazzjonista jeħejji bl-aqwa mod possibbli minkejja il-ħafna kurrenti u ostakli fid-direzzjoni tiegħu. Dan sostnieh is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonista Clyde Puli fejn fost l-oħrajn elenka l-importanza lil dawk kollha tarida tajba biex jħorġu jivvutaw lill-Partit Nazzjonista u lill-kandidati kollha tiegħu. F'appell konġunt il-kap tal-Partit Nazzjonista ħeġġeġ biex in-nies jibqgħu iwasslu il-messaġġ iduru u jikkonvinċu lill-poplu Malti li l-Partit Nazzjonista huwa t-triq tas-sewwa.